sfida sakemm issib saqajk kif inti tistinka b'sapport kulħadd warajk għalhekk kunnet samilt biex tafu jiena fdajt tanġiet jixtiequli mill-parir tagħhom smajt kull biża' neħħiet mux ta' xejn kun stennejt fuq paġna ġdida nislu ta' nsibijiet nifakkatajn imtlib ħafna taħdidiet fuq paġna ġdida inkitbu tant tifkiriet ta' bosta tibdiliet għax burikom dawn l-għażliet sal-ħimmet taħnaf minn vera minn fija itnaqsamna nifsib għalik u għalija kull biża' neħħejt mux ta' xejn kun sennejt fuq paġna ġdida nislu ta' nsibijiet nifakkatajn imtlib ħafna taħdidiet fuq paġna ġdida inkitbu tant tifkiriet ta' bosta tibdiliet għax burikom dawn illum nitbissem tant simpatija għax fl-aħħar għamilt deċiżjoni għaqlija nifakkatajn imtlib ħafna taħdidiet fuq paġna ġdida inkitbu tant tifkiriet ta' bosta